Il-Ministru Owen Bonici f'ċerimonja postalija ma' aktar kmieni din il-ġimgħa tal-warrant ta' avukati Liljanika Barbara u lil Thomas Sant. Dan wara li l-eks prim imħallef Silvio Camilleri flimkien mal-President tal-Kamra tal-Avukati George Kisler kienu oġġezzjonaw minħabba li xi snin ilu instabu ħatja fuq ser u dokumenti foloz u ġew liberati b'kundizzjoni. Għadu mhux ċar għala din iċ-ċerimonja preseduta mill-Ministru Owen Bonici saħansitra saret minn wara dar il-Kamra tal-Avukati li lanqas biss kienet mistietna għal din l-okkażjoni. U allura nifhmu li hija urtata għal dan il-ġest xejn sabiħ mill-Ministeru tal-Ġustizzja. Janika Barbara ta' 28 sena minn ħattart u Thomas Sant ta' 30 sena minn ħall-Qormi kienu gradwaw bħala avukati wara li temmew b'suċċess il-kors fil-liġi u anke għaddew mill-eżami li jsir minn żewġ imħalfin. Fil-fatt l-imħalfin Jacqueline Padovani Grima, Wenzu Mintoff, Antonio Mizzi u Joseph Mikallef approvawhom biex isiru avukati. Madankollu kemm l-eks prim imħallef Silvio Camilleri kif ukoll il-President tal-Kamra tal-Avukati George Kisler kienu oġġezzjonaw minħabba li fil-passat kienu nstabu ħatja fuq ser u falsifikazzjoni ta' dokumenti. Kien biss fil-jiem li għaddew li saret din iċ-ċerimonja sinifikattiva iżda minn wara dar il-Kamra tal-Avukati biex iżżew żgħażagħ ingħataw il-warrant.